Fi 3 snin, in-numru ta' persuni li rikkorew għall-għajnuna minħabba vjolenza domestika żdied b'aktar minn 40%. Fil-waqt li fl-2016 għamlu użu minn dawn is-servizzi 1816 persuna, dan in-numru tela għal 2565 fl-2019. Kienu bosta taqsimitu shelters li reġistraw talbiet għall-għajnuna, iżda l-aktar li jenu vittmi kienu taqsima tal-vjolenza domestika fejn l-Aġenzija Appoġġ u l-Korp tal-Pulizija. Fl-2019, aktar minn nofs il-każijiet involvew persuni li kellhom inqas minn 40 sena u l-maġġoranza tal-vittmi, aktar minn 80%, kienu nisa. Fl-istess waqt, ħafna minn dawk li għamlu użu mis-servizzi ta' għajnuna li jeżistu f'pajjiżna kienu Maltin. Dawn iċ-ċifri ħarġu fi-statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li ġabret informazzjoni dwar każijiet li involvew tipi differenti ta' vjolenza, fosthom dik fiżika, psikoloġika, sesswali u ekonomika. Il-Kummissarju għal-kontra l-vjolenza domestika Audrey Friġġieri spjegat ma' dan l-istazzjon li ċentrali fost il-ħidma tal-Kummissjoni hemm il-kampanji. Dan biex jipprevenu jedukaw bilan li jinħollu aktar għarfien u jonqos il-ġudizzju. L-abbuż u l-vjolenza jistgħu jinsabu bejn kwalunkwe koppja, raġel u raġel, mara u mara, ġuvni u tfajla, żewġ ġuventur, żewġ tfajliet, membri tal-LGBTIQ community, nies b'diżabilità, migranti, ġifiri tinvolvi koppji ta' kull tip. Fost il-kampanji li għaddejjin palissa hemm dik fuq billboards fit-toroq li għalija qed jintużaw xogħlijiet artistiċi ta' tfal. Meta jkun hemm il-problemi fid-dar ta' vjolenza u abbuż, it-tfal ibatu ħafna u ma' vittmi wkoll. Allura sabiħ li nġibu l-espressjoni tagħhom ta' xi ħossu dwar is-suġġett fl-apert. Kampanja oħra mirata l-aktar għan-nisa għandha lan li tinforma dwar is-servizzi li jeżistu b'numri fejn jistgħu iċemplu għall-għajnuna. Għandna kampanja oħra ta' stickers, ħloqna stickers żgħar li jistgħu jitwaħħlu fuq prodotti tax-xahar u ta' sbuħija sabiex hairdressers u beauticians li għandhom għall-qalbhom din il-kawża jistgħu jagħmluhom waħluhom mal-prodotti li jixtru n-nies u forsi min jaf ikun hemm xi ħadd li dik l-isticker tiswielu ħafna. Il-Kummissarju tenniet li fil-waqt li l-għajnuna lill-vittmi hija kruċjali daqstant ieħor hija importanti l-edukazzjoni biex wieħed jippreveni din il-pjaga soċjali milli sseħħ.